ċelebrazzjoni tal-ħajja, it-tama u r-reżiljenza tal-pazjenti bil-kanċer. Hekk ġiet deskritta konferenza nazzjonali li saret fil-kapitali Maltija fil-Jum Nazzjonali tas-Sopravivenza mill-Kanċer. It-tema ta' din is-sena kienet Vjaġġ ta' tama, Surviving and Beyond, fejn ingħatat attenzjoni partikolari lil bżonnijiet u drittijiet tal-pazjenti wara li jkunu temmew it-trattament primarju tagħhom. Andrew Attard li għeleb il-marda tal-kanċer iddeskriva din l-okkażjoni bħala festa għaliex qal li u persuni oħra li faċċew din il-marda ingħataw leħen biex jaqsmu l-esperjenza tagħhom. Għandna vuċi fejn nistgħu nitkellmu u ngħidu affarijiet li għaddejna minnhom biex ngħinu l dawk li għaddej minnhom bħalissa. Jien nemmen li anke parti mis-soluzzjoni ta' kif aħna nistgħu nimpruvjaw u nkunu aħjar milli aħna llum huwa billi nagħtu ftit żgħira mill-esperjenza tagħna biex ngħinu lil ħaddieħor. Id-direttur tal-Cancer Care Pathways, Dr. Danika Marmara, qalet li l-anewlieni ta' konferenza bħal din huwa li jiġu nfakra it-tama u l-appoġġ li nataw dawn il-pazjenti u l-familji tagħhom. Niċċelebraw il-ħajja, it-tama, reżiljenza tal-pazjenti u niftakru wkoll f'dawk il-pazjenti li m'għadhomx magħna, niftakru fil-familji tagħhom u nkomplu nistinkaw biex dejjem nagħmlu il-kura tal-kanċer u navvanzaw aktar il-qudiem. It-tabib ewlieni tal-Gvern Clarence Patch qal li f'din il-konferenza ġiet ċelebrat ukoll il-progress li sar fit-trattament tal-kanċer u f'inizjattivi oħrajn li jtejbu l-kwalità tal-ħajja ta' dawn il-pazjenti. Aħna l-għan tagħna huwa li dejjem intejbu dik il-kwalità ta' ħajja tal-pazjenti tagħna, pereżempju b'mod soċjali fejn aħna daħanna l-kunċett the right to be forgotten, ġifieri fejn il-pazjent huwa minsi minn dak it-trattament li jkun qabel biex ikun parti ugwali ma' bħal kull tip ta' persuna oħra. Dan kien l-ewwel impenn uffiċjali ta' Deputat Prim Ministru Ian Borg bħala Ministru tas-Saħħa u ddeskriva din l-okkażjoni bħala waħda li tagħti kuraġġ mhux biss lil dawk li għaddejjin mill-isfidi li ġib magħha l-marda imma lil familji tagħhom ukoll. Tenna l-impenn tal-Gvern li jsaħħaħ l-infrastruttura, is-servizzi u r-riċerka b'determinazzjoni għal ġid tal-poplu kollu.